Kullum se nsiru nafuhom aktar, qed nirreferi għal Daniel u Sander, suppost bdejt bil-kontra, mill-kbir għaż-żgħir. Skont, fil-fis jiena l-kbir, fid-daqs jiena l-kbir, Affarijiet oħra jiena l-kbir ukoll. U irna xina nakwistaw id-dritt biex isna netmejlu bil-tim ta' Love Island. Semmejnieh Love Island, laf titħaq. U bħalissa qegħdin fil-punt li nħuqqu żewġ karattri ġodda wieħed għal wieħed għal Sander. Peppi, mela użel mowlu tajjeb, dan naf li ħajbdil l-iskript sal-axħar sekonda jista' jkun sewa. Allura l-proċess kienu kun hekk. Jiena ngħaddi għal Sander. Jaqraħa Sander jittin il-lines tiegħi wkoll. Koħa naqla sakemm naslu Peress li wkoll. kuna tinsu. Jiena ġifieri minn ħażabbar. Naslu minn ħażabbar sa ħal-qormi. Nitalmuha. Nitalmuha, jagħmlulna l-makeup, ħarġu nagħmluha. Ġor. Il-ħalib fiex noħdu. Dak issa wara. Għaxu batu kurret infawwaqkom. Ġibna għal-buskottin. Kontat nfittxu Xamil! Tajmeklu xamil! Jimbatatlu, xbatlu lil... Għada nibdaw neċivu messaġ. Dak xiz, għet jgħamil Sander, għet jgħamil pipi. Sander għet jgħamil pipi bit-tazza fejdu għaxu vera kien daru lej n-nies, imma l-qoddim lej il-kameras. Jibatunna WhatsApp fuq 981 7676. U jorukom il-biskutti.